Studenti bniet li għandhom bejn il-11 u 12 sena kellhom l-opportunità li joħolqu logħba tridimensjonali jew storja interattiva fi spirtu kompetittiv bħala parti minn inizjattiva biex studenti bniet jitħarġu fl-ICT. B'kollox kienu 13 skola li pparteċipaw 5 skejjel tal-gvern, 6 skejjel tal-Knisja u 2 privati. Kienu 125 studenta mill-Form 1 u mill-Form 2 li ffurmaw 49 tim u pparteċipaw f'din il-kompetizzjoni. Studenti mill-Kulleġġ ta' Santa Teresa tkellmu magħna dwar l-esperjenza tagħhom f'din il-kompetizzjoni. Mela imma aħna konna qegħdin naħdmu kuljum fuq il-biċċa xogħol għax ridna li nagħmluha tajba u ħedimna ħafna fuqha biex ma jkollniex żbalji u fl-aħħar mill-aħħar irnexxielna nġibuha tajba. Kienet kompetizzjoni fejn tikkrea storja dwar il-mużika u aħna irbaħna tablet li għamilna u ħadd pjaċir ħafna naħdem f'dan il-qasam. Wieħed waħda minnha kellna nieħdu parti biex tiġi iktar tajba. Vera kuntenta li ġejna first place għax vera ma stennejtix. Il-parteċipazzjoni ta' tfajliet fl-edukazzjoni u t-taħriġ tekniku hija iktar baxxa minn dik tal-ġuventur. Statistika tal-Medsec tindika biċ-ċar li dejjem inqas tfajliet qegħdin jażlu il-computing bħala suġġett fis-sekondarja. Is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u Tkabbir Ekonomiku Edward Zamit Lewis qal li permezz ta' din il-kompetizzjoni aktar bniet jitħajru jażlu s-suġġett tal-informatika. Għaldaqstant il-Gvern impenjat li jkompli joffri l-opportunitajiet ta' tagħlim ta' teknoloġija għal bniet ħalli l-qudiem iktar nisa jidħlu fid-dinja tax-xogħol u jirnexxu.